Tiftakru x'irrepetejna fis-salm responsorjali? Sejrejn ferħana f'dar il-mulej. Xi tfisser sejrin ferħana f'dar il-mulej? Ejwa tfisser li nieħdu gost nimtlew bil-ferħ meta immorru niċċelebraw l-Ewkaristija, it-talb tagħna fil-Knisja. Kieku jkollna nirriflettu ftit fuq il-kelma dar il-mulej. X'jiġi f'moħħna? Ma nistgħux ngħidu li Marija hi d-dar tal-mulej. Iwa jew le? Inkunu qegħdin noħolmu nifantastikaw jekk ngħidu li Marija hija d-dar tal-mulej, il-ġof ta' Marija, Marija li insejħula l-arka tal-patt il-ġdejt, Marija li hija dik id-dar li fija ntiseċ, li fija forma ruħu, li fija sar il-mulej. U bir-raġun allura l-Knisja tażel lil Marija bħala ixbija, is-sinjal, il-figura, ixbija. Marija hija xbija tal-Knisja. Il-Knisja mhux biss tal-ġebel, illi fija huwa preżenti il-mulej, imma wkoll il-Knisja magħmula mill-komunità ta' dawk li jemmnu minnha. Għax il-mulej huwa preżenti f'nofsna. U kull darba li aħna ninġabru fl-imkien kif jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew fejn hemm 2 jew 3 miġburin f'ismi fejn hemm il-Knisja hemm jinqiegħed f'nofshom. Fi kliem ieħor fejn hemm aħna fl-imkien hemm Marija. Hemm Marija. Fejn hemm il-Knisja hemm Marija, fejn hemm Marija hemm il-Knisja. Allura ma nkunux noħolmu, ma nkunux nikdbu, ma nkunux ngħidu ħmerijiet meta konvinti mill-vers li rrepetejna sejrejn ferħana f'dar il-mulej, f'moħħna u f'qalbna ngħixu x-xewqa li niltaqgħu ma' Marija. Din id-dar hija Marija, din id-dar tal-mulej hija l-qalb tagħha, hija l-ġuf tagħha, hija l-persuna tagħha li fija intiseċ, li fija u preżenti l-istess iben tal-missier. Kieku jkollna nirriflettu ftit fuq il-Vanġelu tal-lum, tiftakru li l-Vanġelu kien fuq Ġesu li qabbel lilu nnifsu mad-Dilja, jiena d-Dilja u intom il-frijej, missier il-bidwi. Jekk ma tibqgħux fija u jiena nibqa' fikom, intom ma tagħmlux frott, imma l-fera li ma tagħmilx frott tintrema, titqaċċa tintrema barra u tmut tispiċċa. Kieku jkollna nfittxu f'din l-allegorija jew f'din il-parabola li jirrakkonta Ġesu, il-post ta' Marija, fejn taħsbu li nsibuh il-post ta' Marija? Fejn hi Marija f'dan kollu? Jekk Ġesu għad-Dilja, jekk aħna l-frijej, fejn hu l-post ta' Marija? Nistgħu ngħidu li Marija hija l-għalqa ta' dwieli. Li Marija hija l-komunità ta' dawn id-dwieli flimkien. Hija il-post l-iktar privileġġjat, il-post l-iktar ippreparat, l-iktar imħejji, fejn din id-Dilja tista' tikber f'saħħitha. Id-Dilja li hija Ġesu. Fejn dawn il-frijej jistgħu jibqgħu maqudejn mat-zokk prinċipali, mad-Dilja biex jagħmlu l-frott. U dan ma ngħiduhx għal xejn, dan ifisser ħafna għalina l-koll. Għaliex ifisser ħafna? Kif jaffettwa dan kollu lil ħajja tagħna ta' kuljum? Marija hija dik illi mhux biss tixtieq, mhux biss trid illi aħna nagħmlu dak li jgħidilna hu kif qalet fit-tiġ ta' Kana. Mhux sempliċement qiegħda hemm bħala mudell, mhux sempliċement qiegħda hemm biex
tordinalna jew tobbligana x'għandna nagħmlu. Le. Marija hija l-omm li tagħti l-enerġija, li tagħti l-qawwa bħal dik l-art illi minna toħroġ is-sustanza biex id-dilja tkun tista' tikber, biex id-dilja tkun tista' żomm il-frija marbutin magħha. Dini Marija. Dini Marija. Marija hija dejk li bl-għajnuna tagħha, bil-qawwa tagħha, bl-ispirtu talla li hemm fija, aħna nistgħu ninġabru flimkien ma' qudejn ħaġa waħda, ma' qudejn mad-dilja, ma' qudejn ma' Ġesu, bħala komunità, bħala familja. Aħna nistgħu nsiru nkunu verament dix-xjiepli ta' Ġesu. Verament il-fera tista' tkun marbuta, maquda ħaġa waħda mad-dilja. Jiena ma nafx x'fimna mill-ewwel qari tal-lum. Ma nafx tiftakru minnu. Il-problema li kellhom l-ewwel insara rigward iċ-ċirkonċiżjoni. Kien hemm dan ir-rejt taċ-ċirkonċiżjoni fil-komunità tal-Lowt, fir-reliġjon Ġudajka, illi l-ewwel insara illi fil-parti l-kbira tagħhom kienu Lowt, sabuha bitqila biex jiksru din it-tradizzjoni. Sabuha bi kbira biex ibidlu r-rotta. Sabuha bi kbira biex jagħmlu xi ħaġa differenti minn dak li kienu jagħmlu qabel. U kemm insibuha bitqila aħna biex nawġu xi ftit it-tradizzjonijiet. Tradizzjonijiet li tant saru ingranati, parti mill-esperjenza essenzjali tagħna kemm personali kif ukoll bħala komunità li nsibuha bitqila biex inbidlu. Reżistenza kbira għal kull bidla. U għaw tidħol Marija bil-ġdejt tagħha. Għaw tidħol Marija bin-novità, bl-avventura, bil-ftuħ, bl-ottimizmu u l-pożittività li ġejb l-ispirtu talla fija din il-mara. Fejn hu l-ġdejt f'Marija? Hemmx xi ħaġa iktar ġdida, hemmx aħbar, hemmx novità iktar f'saħħitha u iktar qawwija minn dik li tgħix Marija tnissel fija l-istess siben tal-missier mingħajr l-ebda intervent ta' raġel. Nirrealizzaw aħna x'novità, nirrealizzaw aħna x'avventura ġdida l-ispirtu talla daħħal fija lil Marija. Nirrealizzaw aħna li kull darba li aħna mmorru fid-dar tal-mulej niltaqgħu ma' Marija anki fina, f'kull wieħed u f'kull waħda minna, l-ispirtu talla irid iqajjem il-ġdejt. L-ispirtu talla irid jgħinna biex it-tradizzjonijiet anki dawk tajbin u sbieħ nagħmluhom dejjem aħjar, ma nibqgħux imwaħħlejn mal-passat, imma niftħu l-qalb tagħna għall-ispirazzjonijiet, għall-avventuri illi fihom irid idaħħalna l-ispirtu ta' Alla. Kif daħħal lill-Knisja ta' Ġerusalemm, kemm kienet jibsa għall-ewwel insara biex jifhmu illi iċ-ċirkonċiżjoni ma kellhomx iktar bżonna. Għax issa kien hemm il-mamudija, kien hemm din it-tilqima ġdida, kien hemm din il-komunità li tissejjaħ Knisja immarkata bis-sinjal tal-ħasejl bl-ilma, immarkata bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, immarkata bil-mamudija. Dan kollu lilna ipoġġina f'sitwazzjoni ta' libertà kbira. Dan kollu lilna ipoġġina f'sitwazzjoni ta' ftuħ għal dak li jixtieq l-Ispirtu talla minna. Għal dak li jixtieq l-Ispirtu talla kemm fuq livell individwali, personali fil-familji tagħna. Ħafna drabi jaħsadna l-Ispirtu Santu. Ħafna drabi ninħasdu aħna fil-familji tagħna. Kejf ninħasdu? Ħafna drabi bl-istorja b'dak li jiġrilna. Biħwejjeġ b'esperjenzi li ma nistennewhomx. Kemm fil-pożittiv u iktar fil-negattiv. Ikun l-Ispirtu talla li bil-mod il-mod qiegħed jgħidil nisma' hemm bżonn li toħorġu mit-tradizzjonijiet tal-passat, hemm bżonn li toħorġu mill-loġika antika, hemm bżonn li toħorġu
mill-konvinzjonijiet li bnejtu bil-mod il-mod fl-istorja tagħkom. U din biċċa xogħol jibsa. Din biċċa xogħol kbira. Għax insibuha bitqila nirreżistu aħna għal ġdejt kemm jekk ikun pożittiv u għar iktar u iktar jekk ikun negattiv. Imma wkoll l-Ispirtu tal-Alla permezz ta' Marija jgħallimna li anki bħala komunità irridu nkunu miftuħejn għal ġdejt ta' Alla. U mhux ta' bxejn il-Vanġelu jissottolinea. Il-Vanġelu jagħmel enfasi fuq verità importanti. Aħna nibqgħu imwaħlejn mad-dilja kejf? Billi nisimgħu il-kelma tal-Alla. ċara sil-kristall fil-Vanġelu tal-lum. U dan tallimna Marija bħajjita. Dan tallimna Marija bħajjita. Marija mhix biss l-għalqa f'saħħitha, l-għalqa fertili li tatna d-dilja li jżomm il-frijej marbutin magħha, imma wkoll Marija hija l-mudell tal-fera marbuta maż-zokk. Marija hija l-mudell tal-fera marbuta maż-zokk. Marija hija l-ewwel dixxiplu. Marija l-ewwel waħda li mxiet wara Ġesu b'kull ma kienet, b'kollha kemm hi, bil-persuna sħiħa tagħha. U dan hu li tallimna Marija. U minn hawn jiġi l-ġdejt, minn hawn tiġi n-novità tal-Ispirtu ta' Alla, minn hawn ikun jista' jseħħ it-twelejt ġdejt fl-istorja tal-ħajja tagħna. Kull darba li aħna nisimgħu il-kelma, kull darba li aħna nħallu din il-kelma tagħmel il-frott fina kif għamlet Marija, jiġġedded Ġesu Kristu fil-qalb tagħna, fil-qalb individwali, personali, fil-qalb tal-familja, fil-qalba tal-familja, imma wkoll fil-qalba tal-komunità parrokjali. Allura din il-mixja li qegħdin nibdew illum mhijiex magħmula sempliċiment minn mumenti mifrudejn wieħed mill-ieħor. Mhix magħmula minn okkażjonijiet sporadiċi. Imma din il-mixja li qegħdin tibdew illum hija mixja li tkompli, hija mixja ta' kontinwità, erba' waħda wara l-oħra. Marija ser tkun għalina dik l-għalqa li żżomm u ssostni d-dilja, li tagħti s-saħħa lid-dilja, li tagħti s-saħħa lill-frijej biex jibqgħu mwaħħlin mad-dilja. Marija matul dawn il-15-il erba' se tkun għalina, se tkun għalikom ta' eżempju ta' kif il-fera tkun marbuta brabta sħiħa mad-dilja. U allura dan is-salm responsorjali li tlabna fl-imkien illum għandu jkun għandu jakkumpanjakom matul il-15-il erba'. Sejrejn ferħana ant Marija, sejrejn ferħana niltaqgħu mal-ġewf illi rabba l-iben tal-Missier Etern, sejrejn ferħana f'dar il-mulej.